Sigħat wara li Robert Abela ntażel mill-membri tal-Partit Laburista bħala l-mexxej il-ġdid tal-istess partit, il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva l-elezzjoni tas-Sibt bħala rebħa kbira għall-Partit Laburista. Fi kliemu il-membri tal-Partit Laburista taw sinjal qawwi ħafna ta' demokrazija u tas-saħħa li għandu l-moviment. Lilin mill-istħarriġ u l-elezzjonijiet ġenerali, Dr. Muscat nota li l-fatt li aktar minn 92% ta' dawk eligibbli ħarġu jivvotaw juri kemm il-Partit Laburista huwa b'saħħtu. Hemm is-saħħa għaliex li kieku ma kienx hekk kien mod u ħin ideali biex dak li jkun ma jipparteċipax għax jgħid dal-partit li ma jirrappreżentanix. Minflok il-membri tal-Partit Laburista daħlu għal din il-biċċa xogħol b'mod ta' entużjażmu kbir. U dak minna nnifisha hija rebħa kbira għall Partit Laburista. Fil-waqt li feraħ lil Partit Laburista l-organizzazzjoni eċċezzjonali li wera matul l-elezzjoni tas-Sibt, qal li fl-istess ħin ta' eżempju ta' kif isiru l-affarijiet b'mod trasparenti, ordnat u ċivili. Irringrazzja wkoll li Deputat Prim Ministru Chris Fearn u deskrivih bħala wieħed mill-aħjar elementi fil-Partit Laburista. Għamel kampanja tajba u pożittiva. Nista' ngħid llum li Chris huwa wieħed mill-aħjar elementi li hemm fil-Partit Laburista u jien m'għandix dubju illi ħajibqa' parti ċentrali mix-xogħol tal-Gvern għas-snin illi ġejjin. Dwar il-mexxej elett Robert Abela, il-Prim Ministru qal li jinsab gburi li se jħallilu ċwievet ta' Kastilja biex mit-tnejn ikompli bix-xogħol tal-Gvern. Iddeskrivih bħala element eċċezzjonali u qal li għandu l-kwalitajiet kollha biex jagħmel żewġ affarijiet. L-ewwel waħda hija li jmexxi b'kontinwità fid-direzzjoni li għażel il-poplu fl-2017. Din ma kienitx elezzjoni ġenerali. Din mhijiex kwestjoni naħtru gvern ġdid f'sens jekk iridu x'inbidlu il-Gvern, il-Prim Ministru l-ġdid ħajażel il-Gvern tiegħu kif jien nirreżenja għada wara nofsinhar immur għand il-President tar-Repubblika, awtomatikament il-Ministri kollha jispiċċaw għax hekk tgħid il-Kostituzzjoni tagħna. Kif jinħatar imbagħad il-Prim Ministru l-ġdid jaħtar il-Ministri tiegħu. Imma l-essenza tal-Gvern tibqa' l-istess. Qal li t-tieni ħaġa li jrid jagħmel Robert Abela hija li jbiddel l-affarijiet li saru ħażin jew li setgħu saru aħjar. M'għandux jkollu problema u m'għandux jkollu diffikultà illi jagħmel dawn il-bidliet. Jien inkun l-ewwel wieħed illi inħeġġu u nappoġġjah biex jagħmel dawn il-bidliet. U għalhekk inħeġġeġ lill-membri kollha, lil dak kollha illi appoġġjaw lill-Partit Laburista lil dan il-moviment illi wellidna flimkien biex nagħtu l-appoġġ inkondizzjonat tagħna lill-mexxej tagħna lil Robert Abela. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.